kollox fih tmimu. F'dan il-kliem, Adrian J. Mizzi ħabbar li Venere se jagħlaq kapitlu ta' 20 sena fix-xena televiżiva Maltija. Il-programm beda bħala format edukattiv marbut mal-moda, iżda maż-żmien evolva lejn il-fotografija. Mill-behind the scenes tal-photoshoots konna ddeċidejna li ndaħlu The Girl Next Door li huma tfajliet jew ġuventuri li m'għandhom ebda esperjenza hija xewqa biss illi xi darba jieħdu photoshoot professjonali u konna dawwarni hekk. Għamilna żmien konna ġibni reality wkoll, kompetizzjoni bejn it-tfajliet innifishom illi qegħdin jikkompetu u r-riżultati telgħu fuq social media nħallu fidejn il-pubbliku jażel l-aħjar ritratt u l-aħjar modell dejjem biddilna skont iż-żminijiet li kien. Mizzi spjega li wara kull photoshoot ta' ftit minuti fuq it-television kien hemm sigħat twal ta' tħejjija fosthom pjanar, permessi, xiri ta' prodotti u koordinazzjoni. Nies li kienu jikkollaboraw magħna u kulħadd joffrilna l-affarijiet li kellu ġifieri għandna n-nies kienu jiftħulna l-bibien ta' djarhom biex nidħlu hemmhekk u nagħmlu photoshoot ma' affarijiet oriġinali li jixtiequ jaqsmu mal-poplu Malti. Venere prova dejjem jaqgħad il-moda ma' elementi oħra fosthom l-istorja, il-kultura u anke l-fidi. Għandna photoshoot li ġbidni mal-arkitettura neogotika li hemm ġo ċimiterju tal-Addolorata. L-iskop primarju kien dak iż-żmien biex nagħtu l-importanza lill-arkitettura neogotika li hemm ġo ċimiterju tal-Addolorata kien qiegħda titkisser tisfaxxa. Allura aħna ġbidna set ritratti hemmhekk dik naħseb kienet waħda mill-ikbar kontroversi illi għaddejna biha il-programm Venere. Tul is-snin ta' opportunità lil bosta modelli, fotografi, stilisti u artisti oħra. Mizzi qal li meta kienu jiftħu l-applikazzjoni tal-programm, il-queues quddiem il-PBS kienu ma jispiċċaw qatt. Għandna nies li għadhom illum il-ġurnata ħanejdu hekk fama internazzjonali u anke fama nazzjonali wkoll, pereżempju Serra Zerafa li hija ħanejdu hekk content creator internazzjonali biktar minn 2 miljun follower fuq da kienet waħda mill-parteċipanti ta' Venere sabet il-karattru ta' hemmhekk Valentina Rossi messet ma' Venere. U tista' tgħid kellna preżentatriċi, membri parlamentari llum il-ġurnata li kienu ġol programm Venere, għandna ministri li kienu ġol programm Venere. Min bidu li Venere kiber fi spazju kreattiv li jaqgħad it-talent, l-esperimentazzjoni u l-espressjoni artistika u issa wara 20 sena il-ħamis jinżel dan is-separju li jħalli warajh mhux biss memorji iżda marka b'saħħitha fix-xena kreattiva ta' pajjiżna.